Il-Gvern permezz ta' żewġ ftehimiet separati mal-Assoċjazzjoni tal-Iskejjel Indipendenti u l-Assoċjazzjoni taċ-Ċentri ta' Ħarsien tat-Tfal matul il-jum privati ser ikun qed isostni madwar 2200 impjieg. L-ewwel ftehim jolqot il fuq minn 900 impjegat full-time u l fuq minn 180 impjegat part-time li jaħdmu fi skejjel privati. Bis-saħħa ta' dan il-ftehim ukoll ebda studenti u studenta minn dawn l-iskejjel mhuma se jitilfu posthom mill-iskola. L-edukaturi li jaħdmu fl-iskejjel privati se jkomplu jagħtu t-tagħlim online bħalma qed jiġri fl-iskejjel tal-Gvern u tal-Knisja. One News tkellem mal-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici fejn spjega wkoll li fid-dawl ta' sitwazzjoni tal-coronavirus mal-Assoċjazzjoni tal-Iskejjel Indipendenti intlaħaq ftehim sabiex il-miżati għall-iskejjel indipendenti jorħsu b'35%. Bħala parti minn dan il-ftehim, aħna rajna illi il-ġenituri li jibatu it-tfal fl-iskejjel privati jew indipendenti kif jissejħu jigawdu minn tnaqqis fil-miżata. U fil-fatt aħna ftemna mal-iskejjel indipendenti illi il-ġenituri se jgawdu minn roħs ta' minimu ta' 35%. Madankollu l-Ministru Bonnici spjega li l-iskejjel indipendenti ser ikunu qed jaraw l-ġenituri jikkwalifikaw għar-roħs din il-miżata. L-Unjen tal-Għalliema l-MUT laqgħet b'sodisfazzjon dan il-ftehim u rikonoxxiet l-impenn tal-Gvern favur dan is-settur u l-edukaturi fl-iskejjel indipendenti. It-tieni ftehim li sar mal-Assoċjazzjoni taċ-Ċentri ta' matul il-jum privati jolqot 778 impjegat full-time u 269 impjegat part-time f'ċentri ta' matul il-jum privati. Dawn ukoll ser ikunu qed iżommu xogħolhom. Il-Ministru Bonnici ħeġġeġ sabiex dawn iċ-ċentri privati jibqgħu jipprovdu servizzi u attivitajiet online u jżommu komunikazzjoni mal-ġenituri ta' tfal klijenti tagħhom kif qed isir fiċ-ċentri amministrati mill-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi. Aħna qegħdin inħeġġu liċ-child carers biex jibqgħu f'kuntatt mal-ġenituri ta' tfal li huma klijenti tagħhom sabiex ikomplu jagħtu s-servizzi partikolarment dawk li għandhom bżonn. Fir-rigward ta' dan l-aħħar ftehim il-Kamra tan-Negozji żgħar ukoll irreaġixxiet b'mod pożittiv ħafna kif qalet li issa ġew salvagwardjati mhux biss l-impjiegi ta' dawn il-persuni iżda wkoll is-sostenibilità ta' dawn iċ-ċentri. Qalu li grazzi għal dan il-ftehim issa l-industrija ser tkompli timpenja ruħha sabiex tkun ta' sostenn għal ġenituri f'din is-sitwazzjoni straordinarja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.